Żewġ applikazzjonijiet għal bini ta' pompi ta' petrol ġodda f'Ħażabbuċ u San Ġwan ġew rifjutati b'vot unanimu li jittieħed mill-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar. Il-pompi kienu it-tnejn li huma fuq Ardo DZ, waħda f'Talbalal f'San Ġwan u oħra fi Triq l-Imdina f'Ħażabbuċ. L-oġġezzjoni primarja mid-Direttorat tal-Ippjanar għaż-żewġ applikazzjonijiet kienet għal fatt li l-pompi kienu se jkunu f'distanza ta' anqas minn 500 metru minn pompi tal-petrol li diġà hemm eżistenti. Wara li sema li żewġ applikanti u d-Direttorat, il-Bord tal-Ippjanar qabel ma' rakkomandazzjoni tad-Direttorat u rifjuta l-permessi. Iktar kmieni il-Moviment Graffiti fi stqarrija ħeġġeġ lill-Awtorità tal-Ippjanar biex ma tapprovax aktar proġetti marbuta ma' dawk li sejħithilhom kumplessi tax-xiri ta' parsi pompi tal-petrol li mhux biss m'hawnx bżonnhom imma qed jinbnew fuq Arto DZ. Ma jagħmel sens li l-applikazzjonijiet pendenti jiġu deċiżi għabbażi ta' policy li l-awtoritajiet stess qed jammettu li hija difettuża irrispettivament mill-fatt jekk dawn hux se jiġu approvati jew miċħuda, jiddikjara l-Moviment Graffiti. Fl-istess stqarrija l-Moviment Graffiti jittama li l-Awtorità tal-Ippjanar tirrealizza l-ħsara li qed tagħmel jekk tibqa' tieħu deċiżjonijiet bħalma diġà ħadet fir-rigward ta' proġetti simili u tisma' l-vuċi ta' dawk kollha li wrew il-naqqas taqbil tagħhom għal dawn iż-żewġ proġetti bla sens u bla bżonn.